Fl-iskola primarja ta' Birżebbuġa tiddomina ħemda sekta li tarrax aktar mid-gemgim u lajjat ta' tfal li jpassu mill-kurituri b'entużjażmu ta' kuljum. Dan 4 ijiem wara li tħabbret il-mewt ta' Doreen Pulis, waħda mill-purtinara tal-iskola, li tilfet ħajjitha f'inċident tat-traffiku fl-Awstralja waqt dik li kellha tkun btala li magħtula flimkien ma' żewġha terġa' tingħaqad magħha wara 20 ta' snin. Minflok tilfu ħajjithom it-tlieta li huma. Biljett Farrugia li l-ħbiberija tagħha ma' Doreen tmur lura ħafna u ħafna snin, qasmet ma' News l-aħħar memorja tal-persuna li dejjem kienet hemm magħliha fl-aktar żminijiet diffiċli. L-aħħar qabel telqu ġiet bil-cards, oritna l-kard għax Lorry kellu jkollu l-birthday l-Awstralja u ġabet il-kard qaltilna stadi ħanurijilu l-Awstralja qaltilna ħanamillu surprise hemmhekk u ġabet il-kard ta' dawk li kellhom ikunu tat-tieġ. Is-sentiment fosla li ma kien wieħed, Doreen kienet mara ferriħija li tkompli ma' kulħadd. Kif titla' fil-kurutur tkun taf li telet għax tibda tajjat u tagħmel l-istorju u tkellimna fil-fatt laqas inkollu qed nistennewha titlaħna. Kulħadd baqa' xxukjat meta sema bl-aħbar hekk kif l-ewwel biljett ta' titira li xtra Doreen kellu jkun il-biljett li wassala għal ħajja ta' dejjem. Aħna kuntenti bl-istaff kollu, imma lila vera konna drajnija, konna nħabbuha dejjem titħaq kif tidħol tajt bonġu l-kulħadd, il-kwit li hemm bħalissa abdek hekk diqa kbira. Deskritta bħala mara unika dejjem daħka fuq fomma, Doreen kienet ukoll mara biżla u dedikata f'xogħla. Kienet tagħmel xogħla b'ċertu dedikazzjoni u kienet tieħdu bis-serjetà. Anka jekk pereżempju ġieli kien ikollna x'inqa' problemi, kienet tiġi miss tinsix għandna dik il-problema dejjem tfakkarni. Hawnhekk l-istaff kien iqisha mhux bħala kollega u ħabiba fl-istess ħin. Viżibilment emozzjonat il-kap tal-iskola Jean-Pierre Mikallef ħadna lura għall-aħħar jum ta' ħidma ta' Doreen fl-iskola, meta bidmuh f'għajnejha bdiet idur lil ħaddiema u tannaqhom. Qajla kienu jafu li kellha tkun l-aħħar tan-nieqa. Wara mbagħad hekk tgħid meta ġejna l-ġimgħa filgħodu u ħadna l-aħbar li fejn l-iskola kollha kienet taħxok waħed imbikkem, kulħadd bla moħħ biex jaħdem b'nofsa ptit. Illi wara meta tirrealizza speċi tan hekk issa ħtitla' għal dejjem u fil-verità vera telqet għal dejjem għax miskina ħallitna. Li jużguru li l-ġerħa li ħallit warajha Doreen li telqet minn din id-dinja jitfit ma' 2 mill-aktar persuni eżis għaliha hija waħda ta' uġigħ kbir. I'm going to miss her. Għadna bla kliem sissa u l-iskola mhux se tkun l-istess mingħajrha, ġifieri sfortunatament. Għadna kultant minn għalija sa fl-Easter tiġi u mbagħad fl-laqgħa waħda niġi f'tiegħi le fl-Easter mhix ġejja. Tlifna persuna qalb tad-deb.